Informazzjoni żvelata mill-ġurnal In-Nazzjon turi biċ-ċar kif il-Prim Ministru Robert Abela ma qalx il-verità lill-Awditur Ġenerali meta stqar li rrid iwaqqaf il-ftehim ma' Stewart. Da meta l-fatti juru li l-Prim Ministru kien qed jipprova jagħmel deal ieħor ma' Stewart minflok warrabhom kompletament. Bin-Nazzjon irrapporta li kien propju uffiċjal qoli fiċ-ċivili rrifjuta li jiffirma dan il-ftehim għax induna li d-deal il-ġdid kien wieħed difettuż, diżonest u mimli irregolaritajiet. Dan-l-uffiċjal huwa wieħed mis-segretarji permanenti fiċ-ċivil. Dwar dan kollu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech insista li l-fatt il-ġodda juru kemm il-Prim Ministru Robert Abela qed jinqabad f'gidba waħda wara l-oħra. Il-Prim Ministru qed jinqabad f'gidba waħda wara l-oħra. Ir-realtà hija dan huwa Prim Ministru dajjef, dan huwa Prim Ministru illi m'għandux sinsla, dan huwa Prim Ministru li dejjem irid iwaħħal f'ħadd ieħor u l-ar ħaġa dan huwa Prim Ministru li jipprova jtik stampa u tkun differenti dik l-istampa. Dan huwa Prim Ministru kompromess. Prim Ministru illi tant daħħal subajh f'affarijiet maħmuġin illi llum jibża u jrid joqgħod attent kif iġib ruħu u x'jiddeċiedi. Bernard Grech qal li kollox jindika li Robert Abela u Chris Fearn rridu li l-ftehim fisem il-Gvern ikun iffirmat minn dal-uffiċjal qoli taċ-ċivil għan-nom tal-istess Gvern. Kien għalhekk li l-Prim Ministru u l-Ministru tas-Saħħa daru għal fuq dan is-Segretarju Permanenti partikolari u għaddewru l-ftehim biex jiffirmah. Iżda dan is-Segretarju Permanenti oġġezzjona milli jiffirma. Dak il-kuntratt ma ġiex iffirmat għax minkejja l-pressjoni li saret mill-Prim Ministru minn Chris Fearn u minn nies tagħhom fuq membri għolja fiċ-ċivil biex jiffirmaw dak il-kuntratt huma, dawn il-membri għolja fiċ-ċivil ma aċċettawx li jiffirmawh. U hekk għandu jkun. Fl-aħħar il-membri għolja fiċ-ċivil tal-affarijiet tagħhom waqfulhom. Jidher li l-istess Segretarju Permanenti tkellem mal kollegi tiegħu u dawn qablu miegħu li dan il-ftehim kien fih xi ħaġa ħażina. Dan kollu juri illi mhux minnu li Robert Abela rrid li dan id-deal tal-isparijiet jitwaqqaf. Anzi, il-Prim Ministru rrid jagħti d-din id-deal lil Stewart. Fil-fatt li kieku kien għal Robert Abela u Chris Fearn il-kuntratt ma' Stewart Healthcare kien jerġa' jiġi ffirmat. Bernard Grech fakkar ukoll li issa ddew iktar minn ġimagħtejn mid-denunzja li l-Partit Nazzjonalista ressa quddiem il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafa. Iżda sal-lum għadha ma ttieħdet ebda azzjoni. Se nibqgħu nsusu wara l-Kummissarju tal-Pulizija għaliex il-Kummissarju tal-Pulizija għandu obbligu, għandu dmir illi jagħmel xogħlu. Ma jistax ikun li l-Kummissarju tal-Pulizija jibqa' rieqed dawn il-ġimgħat kollha. Id-deal ġdid ta' Robert Abela kien maħdum bit-silla biex iżomm lil Stewart għal mill-inqas 26 sena oħra, filwaqt li kien lest joħroġ 35 miljun addizzjonali lill-istess Stewart biex jakkwista l-Iskola Medika ta' Barts. Pjan li skont l-Awditur Ġenerali kellu l-approvazzjoni tal-Kabinett kollu. Il-Partit Nazzjonalista fis-qarrija fakkar f'dak li qal il-kap tal-Partit Bernard Grech li l-ħadd li għadda appella biex kull min għandu informazzjoni dwar dan id-deal li ġie kundannat mill-qorti bħala fraudolenti jersa' l qudiem u jitkellem. Hekk biss issa toħroġ il-verità kollha fuq kemm verament sewa lil poplu kollu dan il-ftehim skandaluż.